10 ilu Net News kien irrapporta dwar sitwazzjoni inkwetanti fejn il-letturi tal-MCAS kienu għadhom ma rċivewx l-arretrati dovuti lilhom. Bl-istorja kienet tgħid li l-letturi kienu mweda ħlas f'Novembru. Iżda issa il-paga ta' Novembru ħarġet u dawn il-letturi għadhom bla arretrati. Kien għalhekk li l-MUT batet komunikat lill prinċipal u CEO tal-MCAS fejn saħqet li qed tagħti lil din l-istituzzjoni ultimatum biex il-pagamenti kollha jinħarġu sa' Diċembru. Fl-email l-MUT spjegat li kienet qed issegwi l-kwistjoni tal-aġġustamenti tas-salarju u l-arretrati fuq il-bażi tal-ftehim kollettiv il-ġdid matul l-aħħar xhur. Filwaqt li tifhem li din ma tammontax l-ammont żgħir ta' flus madankollu xorta waħda. It-tieni weda ma nżammitx hekk kif il-letturi għadhom mingħajr il-pagamenti dovuti lilhom. Il-ħas ta' Ottubru suppost kellu jinkludi il-pagamenti kollha bl-arretrati. Madankollu dan il-pagament kien pospost tal-Novembru, però issa il-pagament ta' Novembru xorta ħareġ mingħajr l-arretrati. Għalhekk l-MUT segwit kif dawn l-aħħar żewġ wedid ma ġewx miżmuma mill-Gvern u mill-MCAS. U ma hemmx garanzija li dawn il-pagamenti se jkunu fil-paga ta' Diċembru. Dan id-dewmien qed isseħħ minkejja li l-letturi xorta waħda qegħdin jagħtu s-servizz tagħhom. Intant, il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Shadow Ministers Justin Schembri u Ivan Castello stqar li qed jistenna li l-Gvern irid jerfa' responsabbiltà jew jagħti spjegazzjoni ċara għal dan id-dewmien kollu. U aktar importanti minn kollox iħallas mingħajr aktar dewmien dak kollu li hu dovut.